Intemmet iż-żjara statali f'Malta tal-President tal-Irlanda, Michael D. Higgins. Żjara li damet 3 ijiem u li fiha Higgins flimkien ma' martu Sabina ittieħed jara diversi postijiet storiċi u kulturali f'Malta. Fil-fatt fl-aħħar jum tiegħu f'pajjiżna, il-President Irlandiż żar it-tempji ta' Ħaġar Qim. F'dawn it-tempji li bnew bejn is-sena 3600 qabel Kristu u s-sena 2500 qabel Kristu u li huma mniżla fil-lista tal-Wirt Dinji tal-UNESCO, il-President Irlandiż ġie magħraf aktar dwar l-istorja ta' dawn it-tempji. Dan anke wara li huwa stess taqsa qatt ta' mistoqsijiet dwar din il-ġawra storika importanti. Il-President Irlandiż spjega li ġewwa l-Irlanda hemm tempji li huma simili għal dak ta' Ħaġar Qim, iżda mhumiex daqshekk kbar u qodma. U ntaqgħu wkoll mal-ħaddiema ta' Heritage Malta u faħħar il-ħidma tagħhom biex jippreservaw il-wirt nazzjonali ta' Malta. Intant is-sibt wara nofsinhar għal ħabta tal-5:15, il-President Irlandiż wasal fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex jaqbad triqtu lura lejn l-Irlanda. Mal-wasta tiegħu fuq il-mitjar 3 minuti biss qabel tal-ajruplan u għandna ta' salut mill-Forzi Armati ta' Malta. Wara indaqqu l-innijiet nazzjonali taż-żewġ pajjiżi. Qabel ma tela fuq l-ajruplan, il-President Irlandiż sellem il-President ta' Malta Dr. George Vella. Preżenti wkoll kien hemm il-Missru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg u l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia. Tul dawn l-aħħar 3 ijiem f'pajjiżna, il-President Irlandiż kellu taħdidiet uffiċjali mal-President George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. F'pajjiżna, il-President Irlandiż kien sqal li Malta u l-Irlanda bħala membri neutrali tal-Unjoni Ewropea huma mawqudin fis-solidarjetà tagħhom mal-Ukrajna wara l-invażjoni Russa li ddeskrivija bħala immorali u mhux ġustifikata. Huwa spjega wkoll li quddiem il-kriżi umanitarja fl-Ukrajna, Malta u l-Irlanda qed juru determinazzjoni u kompassjoni.